Skont id-Deputat Prim Ministru Chris Fearn, il-prezzijiet ta' prodotti tal-ikel f'pajjiżi oħrajn qed jiżdiedu aktar mill-prezzijiet f'Malta. Il-prezzijiet ta' affarijiet bażiċi madwar id-dinja kollha qegħdin jolgħu. F'ħafna pajjiżi qegħdin jolgħu ħafna iżjed milli jolgħu sa issa Malta. Barra l-pajjiż daw jolgħu f'pajjiżi oħra jolgħu f'hemm pajjiżi kważi rdoppjaw, aħna f'Malta żammejnihom stabbli u allura qegħdin inżommu stabbli kemm jista' jkun l-għoli tal-ħajja. Dan qalu f'risposta domandi ta' Net News meta kien mistoqsi dwar x'qed jagħmel il-Gvern quddiem l-isplużjoni fil-prezzijiet ta' prodotti bażiċi li nxtraw mill-familji u l-anzjani. Kommenti li ħolqu rabja enormi fuq il-paġna ta' Facebook ta' Net News li f'temp ta' ftit sigħat kellha ftit inqas minn 1000 kumment li l-maġġoranza assoluta tagħhom kienu kummenti indirizzati lil Chris Fearn b'argumenti validi ħafna. L-iktar kummenti li spikkaw kienu dawk tal-pagi u bir-raġun għaliex kif spjegaw mijiet ta' persuni għalkemm il-ħajja kif qal Chris Fearn qed tola kullimkien, iż-żieda l-għoli tal-ħajja f'Malta kienet biss ta' 175. Oħrajn qalu lill-Ministru li importom minn Malta u mhux mis-sitwazzjoni ta' barra, dan meta ma qablu xejn bil-ġustifikazzjoni tal-Ministru li f'pajjiżna il-ħajja qed tola kif l-istess qed jiġri fi bnadi oħrajn. Kumment partikolari fakkar lill-Ministru li fejn irid il-Gvern jiftaħar kemm aħna aħjar minn ta' barra u jgħid li l-aqwa fid-dinja u issa għax jaqbillu qed iġib skuża b'dak li qed jiġri barra minn xtutna. Persuna partikolari f'kumment li anqal ħafna diskussjoni spjegat kif bħalissa f'pajjiżna u l-qraba tagħha mill-Awstralja. Hija spjegat kif qabel kull meta ġew f'pajjiżna kienu spiss jgħidu kemm jirħisa l-ħajja f'Malta. Iżda issa kliemhom inbidel ħafna għaliex saħansitra qed jgħidu li l-prezzi tolew tant li ġew daqs tal-Awstralja. Dan meta l-pagi fl-Awstralja huma 3 darbiet jew 4 darbiet aħjar minn ta' Malta. Fost il-mijiet ta' kummenti kien hemm min fakkar lil Chris Fearn li mhux kulħadd għandu l-paga tiegħu jew il-paga lill-Ministru tal-Chief of Staff tiegħu Carmen Chantar. Dr. Fearn, kull rispett, il-bot tiegħek mhux il-bot tiegħi, inti tixtri xi ħaġa u ma tħossix u jien nissalla palija u jekk ma nasalx inħallas il-lown malajr iċempillek il-bank. Kapriċċ ma nistax nagħmlu u b'żewġ pagi ma nlaħqux.